Fi Brussell l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea minn barra l-Ungerija qablu dwar 5 prinċipji għall-paċi fl-Ukrajna. Ma jistax ikun hemm negozjati dwar l-Ukrajna mingħajr l-Ukrajna. Ma jistax ikun hemm negozjati li jistgħu jaffettwaw is-sigurtà Ewropea mingħajr l-involviment Ewropew. Kull waqfien mill-ġlied għandu jseħħ bħala parti minn proċess li jwassal għal ftehim għall-paċi. Ma' ftehim għall-paċi għandu jkun hemm garanzija s-sigurtà tal-Ukrajna u l-paċi għandha tirrispetta l-indipendenza, s-sovranità u t-territorju tal-Ukrajna. F'konferenza tal-aħbarijiet fit-tmiem il-Kunsill Ewropew Straordinarju tal-ħamis, il-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa qal li 26 stat membru, inkluż Malta, jemmnu li l-paċi bejn l-Ukrajna u Russja tista' tintlaħaq billi tissaħħaħ il-kapaċità tad-difiża tal-Ukrajna. Today marks a defining moment for Europe, for security of Europeans. A month ago, we had a strategic brainstorming to guide our common action on defense. And today, we are delivering and we are moving decisively towards a strong and more sovereign Europe of defense. Tard il-ħamis filgħaxija indirizzat lil ġurnalisti anke l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen li qalet li dawn huma żminijiet straordinarji u li għal daqstant hemm bżonn ta' miżuri daqstant ieħor straordinarji. Von der Leyen qalet li l-Unjoni Ewropea kruċjali għal paċi fl-Ukrajna. Dwar l-irwol tal-Istati Uniti fil-konflitt Ukren, qalet li jekk Trump irid il-paċi fl-Ukrajna, l-uniku mod kif din għandha tinkiseb huma l-Unjoni Ewropea. Von der Leyen ippreżentat lil mexxej Ewropej il-pjan Rearm. L-ewwel pilastru tiegħu jinkludi 150 biljun euro għat-tisħiħ tad-difiża Ewropea. A plan to give Europe the military capability that it needs to face today's threats. It could mobilize up to 800 billion euros, and it is about taking more responsible on our shoulders for our own security because the urgency is real. Von der Leyen ħabret ukoll li l-Kummissjoni Ewropea għandha pjanijiet biex tuża fondi mill-Fond ta' Koeżjoni u l-Bank Ewropew tal-Investiment għad-Difiża. Intant il-President Ukren Volodymyr Zelensky ħabbar li l-ġimgħa d-dieħla għandu laqgħa mal-Istati Uniti fl-Arabja Sawdija dwar it-tmiem tal-gwerra fl-Ukrajna. Iddikjara wkoll li l-Ukrajna se taħdem b'mod kostruttiv ma' Trump biex tintlaħaq il-paċi malajr u biex din tkun dejjema u mill-Oval Office għas-summit reaġixxa anke Trump. Il-President Amerikan qal li l-Ukrajna trid tasal għal ftehim imma x'm'għandix għażla oħra. Von der Leyen se tippreżenta fid-dettall dak li hemm fil-pjan Rearm lejn l-aħħar ta' din ix-xahar fil-Kunsill Ewropew filwaqt li kkonfermat il-White Paper dwar il-ġejjieni tad-difiża Ewropea se jiġi ppubblikat fit-19 ta' Marzu. Andrea Rossitto għal TVM News minn Brussell.